B'investiment ta' €250 miljun, is-Segretarju Parlamentari għall-Ekonomija Diġitali Silvio Xkembri, flimkien mal-Aġenzija tal-Gvern għat-Teknoloġija tal-Informazzjoni il-MITA, nieda l-iskema B-Secure li għandha lan li tħeġġeġ lis-settur privat jinvesti f'sistemi li jilqgħu għal attakki fuq l-internet. F'konferenza tal-aħbarijiet, is-Segretarju Parlamentari qal li kumpaniji lokali għandhom opportunità ta' deb biex japplikaw għal dawn il-fondi u ma jispiċċawx vittmi ta' attakki fuq l-internet. Issieħbna ma' kumpanija Kronis fejn il-kumpanija u tru l-iskema investejna €250,000 fejn kumpaniji privati, negozji Maltin jistgħu japplikaw sabiex isirilhom b'xejn studju tal-sistema teknoloġika tagħhom u jaraw fejn għandhom in-nuqqasijiet huma u jippreparawlhom programm sabiex imbagħad kunu jistgħu jinvestu u jgħalqu dawk in-nuqqasijiet u they will shield their economic model. Stħarriġ li sar mill-MITA wara li 40% tal-intrapriżi Maltin intlaqtu direttament minn attakk diġitali uħud minnhom tinsterqilhom informazzjoni sensittiva. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-MITA Tony Sultana qal li kull kumpanija kbira jew żgħira tista' tiġi attakkata. L-iskema li tnediet bil-kollaborazzjoni tal-Kamra tal-Kummerċ se tiftaħ fl-aħħar xhur ta' din is-sena. U forsi xi kultant naħsbu li l-attakk ikun fuq kumpaniji kbar mhux fuq kumpaniji żgħar. Mhix premessa tajba dik. Kumpaniji kbar għandhom surface attack iktar għandhom iżjed transactions, għandhom iżjed nies magħhom, għandhom iżjed entry points ngħidulhom aħna. Però l-isfortuna hija li xi kultant kumpaniji żgħar jaħsbu li mhumiex prone għal attacks. Dik hija false premise, hekk inti żgħir trid ukoll tilqa' u tibni u tgħallem lin-nies tiegħek għal cyber attacks. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.